Kejon. X'daqqa fejk madof. Int bħalet, fej. Għara bħalek. Għax inti Kejon jena dejjem on. Is-switch tijak fejn għaw. Ejwa, ejaf. No switch. Għajdenna naqa kif int, Kejon, kif int. La xej bil-ħasim ma kontent għaddejn. Tidder ħazinaġa fijat. Għax miex normat ħafna. Dojk, ja, bassejt. X'bassejt los Għaxxaw riħa taħħara. Le. Mela tal-annimal tal-għawata zgur. So għajdu li tintenit. Il-bas mux jinten. Il-bas jinten. Imma t-najdlek kull minn ġija għalinna. Min? Li titfa. Nitfa l-basija u. Issa xaġa rajdik. Alba parentament, xismu Mattias Selfek Jeans u rtulu anka dawra fuq wara mitlu vera. Li għedin bosnaw. Kejon, ħani, għaw inti naqraf, Dejjem Madonna bil-ġakketta fuq il-laħan fuq il-xej. Ma tifim xarajjen, ha? Thank you għall-sponsor Katriona jisima. L-stylist li bsitni jek. Kemm Mela kelkom stylist u għol. Jenna. Min? Karina. Bena, jmu kemm. Ħallasa xaktar xkollu Mux ħallasa, ejja. Isma, kemm hemm bejnek u bejdijaw li hemm magħha Elenja? 9 snin. Għaddis Sek għamaxħa dik spare parts ħatiġik ta' ibda ġor bitċet fuqek la tikber. Isma, peress li ma Elenja ġara kollox fil-pool. Meta għandek ċans morru noħmu jelaw inti. Ħanna raw ikonnix connection. Fil-kastri ħmir ta' għax bil-plastik l-għandi f'sidri u fuċi fil-wieċ nibqa' qalbi. Isma, vera, ma xettu bejnitkom f'dil-pool. Xej, ġasbejna għatkellem għal xej. U tipo għek, indwajna l-bilna anka meta tħanna fad-daħlet taw, meta għanna l-kapling l-wahda. Isna mal-ewel bdejna għatkellem jina għaj. Ribrijek isna bilna mal-ewel. Fil-li ma jrid ħadd dat-tifel fil-fdaqqa waħda daħlel għal-dijem. Isma, l-ewel tisir taħfu, sirt nafu bil-moħħa. Għax fil-bidu mux tal-ma mux pasri, sibta ħattija fil-pool biex zgur ma tiltaqa maħat l-ewel. Eli. Imma mbagħad ħriġ tajja post. Isma, ma nafx rajt, kellek iċ-ċans toqgħod tara affarijiet li kitbu n-nies. Rajt da xej, għamilti medja xej maqajjem. Isma di. Ma stajt sorob, raj kollox. Għal-ħafna nies dertu, illi markel kontu ftit bulis. Issa ħna ma konniex hemm, u mnalla għax kieku koll hemmhekk. U ħadd ma kien jikkapilja. Imma wara li ħriġt tkellimt ma' Rakel sissa. Sissa għadni li tkellimt ma' huwa fajn night, ma tkellimx ma' Rakel. Bossa billi jkellimha bl-Ingliż mhux xorta mhux sejf tiegħu daw. Le, sta naħsibni fi massa. Sejf tifhimha. Issa pruvi l-Ingliż, ma kellix Ingliż ħażin, ma tax nifhmu l-aċċent tagħha kont. Fimni, aħna għalhekk ġobna tax taffiċ. Isma' xie kemm rajt episod jisissa? Episodi xie jes klips bejt nara nsin bit, esempio. Taħseb li kien ħaqqom jirpu Clinton ta' Amerika? Ta' Amerika dik. Mara, jena, najt li nħoss li tal-li kien ħaqqom Mattias u Enrika. Imma kontenta li jom, għax they really nice, nej li jumma ta' Amerika, vera kon kontent li baqat fil-villa u Clinton u koll, gentleman, very nice. Kemm għafna jasra. Kemm intom. Por li ġiburna Kemm intom li bil-intervista. Kemm wakta. Isma, wara nisriet kolla li kontu tiklu hemm ġew. Issa x'qed tikol? Konna neklu tajjeb ta' kontu bħala tjubija tajjeb ma. Le, konna selmin ribs u ekin konna ta' u ċikin. Ma qabma deru daw. Vera ġibu li tajjeb konna neklu. Issa xej minni. Zgur, għax najdlek anka l-waster fħagġu għad-fejs. Illi daqsek bigilla l-jogurt, għax ta' applawżu lejer bil-baslet boss. Bigilla moċni, kuċan kwa bil-bigilla kien muxin. Mela tarġa biex il-boss, mela. Du jogurt. Greek yogurt, għax il-lektu, su konnu 300 grams kull jum. Imma Lara Edward, xioti tektikulek il-jogurt, u għatlet jitkellem ma' n-nis, Ta' Edward l-arbas mux tijaj. Vera? Bil-jogurt u għol. Xtinġ kellom, eżempju? Iwi, ħafna! Xkellom? Tinġ, eżempju, minnu kunu lej il-bajt, u minnu kunu lej kokod. Iwa, ħafja. Xiex kienu? Lej il-krejz tal-ħalib. Isma, kif ħassejtek l-nisa għax għamlu żmien jiġġieldu għalik, kull min jidħol għal-mitħal tal-Kejon. Tiftakar meta daħlet l-ekkira fis-sodda u ta' xebba ħasri ta' tqaħħaħ id-dem dik l-lenja. Ta' għira l-bicċa, zej fejra, ta' mura l-bicċa.
Għarajt bieċa konti għatijak għandi għun fuq. Kif ħassejtek dak il-ħin? Għinna fin sejt mil kon ħanru. Ewwel ma tħobbsokx tajjeb tajta dawlu ġildu għalija. Isma jank ikun iġġela tal-ek bid-dwiefer u snen. Isma xiex trajtela l-Lenja tal-birthday, Popo? Għamilt la sorpriza zaħira. X'tamiltela? Tinja u tinja beach. U x'għamiltela eżatt? Xej dak konna l-ewwel kena l-interviews, NCAB. U morna tinja beach u kena sorpriza zaħira. Imbat għamilni għana Għajt il-verita, inti għalem ħal l-Lenja jen? Tijam għata. Taf li t-ixbaħa, veru. Vera. Ixbaħa. Xeħle. Għaxi minn tixbaħ, ma ixbaħ il-ħat inti. Isma. Għajt id-deja li taġġa kessa. Jek trid tixxila xej l-Lenja u għejja miħaj sal-hideaway u mbagħad kemm intu waqrun sabiħ. Għabi prosta importanti. Jgħata għara, grazzi kjon hejt segwuna dalla fajna fis-sema marital. Fejk, jak jona.